din il-ġimgħa ngħixuha b'ġabra partikolari. Nippruvaw nevitaw id-distrazzjonijiet inutli. Nippruvaw nistaqsu lilna nfusna, imma jiena lil Ġesu nafu. Jiena ma' Ġesu. Aħna nitlu dawn il-ġranet qaddisa fl-iskola tal-imħabba it-traduta, l-imħabba li tagħti ħajjita, l-imħabba li tmut għal-ħbieb. Ma' Ġesu irridu ngħaddu mill-mewt għal-ħajja, mid-dnub għal-grazzja, mir-rabja għal-paċi. U nitolbuh il-mulej dan il-ħadd li huwa wkoll il-ħadd tal-passjoni li f'dawn il-ġranet aħna nsiru nafu iżjed u li bwiċċna minn quddiem nitolbuh ħniena, maħfra u l-grazzja li nkunu miegħu.